Bejn il-ħitan tal-Monasteru ta' Santa Katerina fit-Triq ir-Repubblika il-Belt jispikka iskiet, il-ħemda u l-paċi. Atmosfera li tikkontrasta bil-kbir mal-attività u l-ħajja li hemm ftit passi il-bogħod fil-qalba tal-attività kummerċjali fil-kapitali Maltija. Bil-5 storijiet tal-klawsura li jgħixu f'dan il-monasteru jiċċelebraw it-twelid ta' Ġesu Bambin f'għaqda li ma bħala. One News tkellem mal-Madre Michelina Mifsud li ilha tgħix f'dan il-monasteru għal dawn l-aħħar 54 sena. Ħajja li ddeskriviet bħala waħda mill-isbaħ bil-madre ta' tħajjida għar-rieda ta' Alla. Għax wans li inti tkun kontenta fil-post li tkun, il-ħajja ma tarajx. Vera għandha l-inżulu tħul tagħha l-ħajja, ma nirringrazzja l-ħanen Alla dejjem tani l-għajnuna mexxejna. Sfortunatament, illum titoddon fuq subajk il-persuni li jażlu li joffru ħajjithom għar-rieda ta' Alla. Fil-fatt il-madre spjegatilna li meta daħlet fil-monasteru kien hemm jgħixu 36 soru. Jonsilu vokazzjonijiet mhux faċli li jkollok vokazzjonijiet illum. Daqsxejn il-vokazzjonijiet bħalissa batuti naqra. Minkejja li qattaw ħajjithom fil-monasteru, is-sorijiet tal-klawsura xorta jiġġieldu il-battalji diffiċli ġib magħha il-ħajja. Bil-madre qasmet magħna uħud mill-esperjenzi tagħha. Esperjenzi li ltaqet magħhom meta kienet lid ta' għajnuna. L-iktar esperjenza li kont għadni żgħira meta ġiet waħda hawnhekk u qalt li sister qalt li minn hawn ħammur naqbes. Qed nkellmu ftit u hekk u dana u ma tlessa mur id-dar inġabar id-dar tagħha u ċempletilna qalt li jiena qiegħda d-dar. Dik kienet għalija esperjenza għax bniedem jgħid mur jaqbes. Mhux ħaġa faċli. U jiġu hawnhekk anke ġenituri kollhom tfal bid-drogi. Fil-kappella li hemm fil-monasteru li f'dawn iż-żminijiet hija mżejna b'tiżjim mill-isbaħ, il-Madre Michelina Mifsud awgurat li ma jintilifx is-sens reliġjuż ta' din il-festa u li kulħadd jgħix l-ispirtu veru tal-miliet. Nagħti il-miliet u s-sena tajba lill-poplu Malti u Awċi kollu. Dak kollu li jixtieq qalbu, għena, paċi, paċi tal-qalb lil kulħadd.